I had a dream the other night. Toqgħodu xixxerdu da ħafna messaġġi li jkun hemm fuq Facebook, toqgħodu timbagħtu dak li taraw mingħajr ma tiċċekkjaw jekk ikunux veru jew le. L-importanti din nisimgħu mill-awtoritajiet ċivili, l-awtoritajiet xjentifiċi u l-awtoritajiet tas-saħħa. U x'hekk jgħidulna daw? Prinċipalment li nistgħu nagħmlu huwa li jekk jista' jkun nibqgħu id-dar, nibqgħu ġewwa kemm jista' jkun anki jekk ma narawx il-ħbieb tagħna u l-familjari tagħna. Jiena personalment ili ma nara tfal u tfal ta' tfal xi 15-il ġurnata, narahom biss bl-Skype bħalissa, nimmissjahom, imma m'hemmx tagħmel, għax hekk ma nagħmlux hekk, ħajkollna żminijiet iktar diffiċli, jekk imbagħad ikollna bżonn noħorġu, hekk jista' jkun inżommu il-bogħod kemm jista' jkun minn ħadd ieħor dak li erdu joħorġu ta' bil-fors, m'hemmx tagħmel, imma hekk jista' jkun iżommu l-bogħod minn ħadd ieħor. Għax inkella il-virus ikompli jixtered u jagħmel ħafna ħsara u anki imutu n-nies. Naturalment ukoll ma ninsewx li hija ħaġa importanti wkoll li naħslu jdejna. Għax il-virus jista' malajr jimmultiplika u jekk aħna inkomplu nersqu aktar lejn xulxin, x'ħajjiġri? Ħajjiġri li il-virus ħajkompli jikber u jikber u jikber u jixtered u ikun aktar diffiċli biex aħna nikkontrollaw. Għalhekk importanti kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa, jekk ħa toħorġu żommu l-bogħod minn xulxin u wkoll naħslu idejna regolari u ta' spiss għal 20 sekonda.